Hello, support line. Kif nista' ngħinek? Is-suwiċidju kapitlu ikraħ għal min iwettqu u l-iktar għal min jibqa' warajh. Il-mistoqsija dejjem iddur ma x'wassal bniedem biex itemm ħajtu bideh. Katriona Mifsud, koordinatriċi tal-linja 179 u social worker mal-Fondazzjoni għal ħarsin Soċjali FSWS, tgħid li t-telefonati fuq din il-linja brabta ma' nies li kienu qed jaħsbu li jtemmu ħajjithom irdoppja minn 30 fl-ewwel 3 xhur tas-sena l-oħra għal 60 din is-sena. Is-sena l-oħra kien hemm mal-200 telefonata brabta ma' ħsibijiet jew attentati ta' suwiċidju. Hija rrikonoxxiet li parti mir-raġuni tista' tkun aktar għarfien dwar il-linja 179 imma qalet ukoll li jista' jkun hawn aktar sitwazzjonijiet soċjali li qed iwasslu biex persuna jkollha ħsibijiet li ttemm ħajjitha. Is-Sinjura Mifsud spjegat li ma huma l-aktar kawżi komuni li jwasslu biex persuna jkollha dawn il-ħsibijiet. L-iktar raġuni hija l-uġigħ emozjonali u psikoloġiku li persuna ma tarax tama, li tħossa helpless, li tħossa li falliet, forsi fis situazzjoni li tkun kemm relazzjoni, kemm forsi fuq xogħol, li forsi persuna tkun għaddit minn trauma jew tkun għaddejja minn trauma wkoll. Hija qalet ukoll li hemm bosta raġunijiet oħrajn li waslu għal ħsibijiet ta' suwiċidju fosthom sens ta' solitudni, mewt ta' persuna, is-sentiment ta' falliment fuq il-post tax-xogħol jew inkella x'persuna tkun falliet fl-eżamijiet, kif ukoll f'każi ta' bullying. Hija qalet li l-etajiet tan-nies li jagħmlu kuntatt mal-fondazzjoni ivarjaw ħafna. Is-social worker mal-FSWS ħeġġet lin-nies sabiex jifhmu jivvalidaw lil min jgħid li qed iħossu mdejjaq jew li xeba mill-ħajja u mhux sempliċement tgħidlu u iva taġġibhomx jew issa jgħaddilek. Jekk qed naraw li forsi l-persuna qed tkun imdejqa jew qed tinqata' aktar għaliha jew mhux qed toħroġ forsi daqshekk mid-dar jew qed narawha inkwetata ħafna fuq ċertu affarijiet jew li persuna pereżempju kienet filli tagħmel ċertu affarijiet anke tattendi attivitajiet, hobbies u qed taqta' qed naraw il-persuna iktar iżolata. Ma niddejqux insaqsu, ma niddejqux niċċekkjaw fuq il-persuna. Tappella mill-qalb il daw kollha li qed iħossuhom waħedhom u tħeġġiġhom biex ma jibżawx u jfittxu l-għajnuna fuq il-179. Nħeġġeġ il-kulħadd, il-kull minn għaddej minn xi diffikultà jċempel, il-linja il-179 toffri servizz li il-persuna tista' tibqa' anonima, ġifieri m'għandix għalfejn tiddejjaq, tiftaħ qalbha, ħassċempel u ħassib operaturi li huma mħarġin b'mod professjonali li mhumiex ħajjiġġudikaw. Katriona Mifsud temmet tispjega ma' TVM News li t-tim li qed jaħdem fuq il-linja 179 b'operaturi u ħaddiema soċjali jgħoddu għal 20 impjegat li jirċievu madwar 13,000 telefonata ġenwina fis-sena.